it-tmiem ta' kapitlu u l-bidu ta' ieħor. Hekk ġie deskritt jum il-gradwazzjoni ta' Domain Academy, akkademja li fiha studenti jkunu jistgħu jattendu għal korsijiet li jkopru diversi setturi fid-dinja tax-xogħol. Iċ-ċermen tal-Akkademja Nick Kallus spjega suġġetti differenti li tkopri din l-akkademja prestiġjuża. Għandna nofru diversi courses, Computer Studies, IT, Management, Leadership, Education, Sports, Nursing ukoll. Illum li rajna gradwazzjoni ta' University of Hertfordshire studenti ta' din l-Università fil-Computer Studies, fil-Management u Leadership. Huwa kompla jispjega kif l-Akkademja taħdem bi sħab ma' żewġ universitajiet prestiġjużi Ingliżi. Domain Academy hija Higher Education Institution, aħna partners ma' żewġ universitajiet Ingliżi prestiġjużi, ħafna University of Hertfordshire u University of Derby, u aħna nagħmlu d-diplomas u degree courses hawnhekk hawn Malta. Fil-studenti li jistudjaw magħna jkunu qegħdin jagħmlu eżattament l-istess kors las li kieku qegħdin jistudjaw ġewwa l-Ingilterra fl-Università stessa. Alison Calvert, waħda mill-gradwati u om ta' żewġ titfal, qasmet magħna l-esperjenza tagħha dwar id-deċiżjoni tagħha li tkompli tistudja. Kienet esperjenza sabiħa ħafna, għamilt ħafna ħbieb. Kienet ovvjament esperjenza naqra diffiċli wkoll għax għandi l-familja għandi żewġ titfal. Imma ngħidlek il-verità ħadd Endeavour Scholarship u għamilt ħafna kuraġġ biha wkoll u għenitni biex nasal hawnhekk illum. Il-President ta' Malta Mary Louise Colero Preka li kienet preżenti għaċ-ċerimonja tal-gradwazzjoni saħqet mal-gradwati l-ġodda sabiex ikunu forza tal-inklużjoni. Hija tenniet li f'dan iż-żmien ta' tranzizzjoni qudiemhom l-istudenti għandhom jippruvaw isibu l-ħin sabiex jaħsbu fuq u jgħinu nies bi problemi soċjali. Intant matul is-serata l-bord tal-Akkademja ippreżenta donazzjoni ta' €5,000 lil Malta Community Chest Fund.